l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Mit-turizmu jiekol kulħadd u bekku importanti li l-kwalità fis-setturi tal-ospitalità u t-turizmu tkompli tola. Din kienet ir-reazzjoni tal-imsieħba soċjali brabta mal-inizjattiva ta' Skills Pass maħsub propju biex ikompli eduka u jolli l-livell tal-ħaddiema involuti. Ġie notat ukoll b'mod pożittiv il-proċess ta' konsultazzjoni li l-Gvern għamel magħhom muqadiet simili f'kull stadju qabel ittieħdet id-deċiżjoni. Permezz ta' kollegament telefoniku l-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Awċija tat-Turiżmu l-GTA Joe Muscat spjega kif inizjattivi ta' din ix-xorta ikomplu jtejbu l-prodott turistiku, partikolarment fil-Gżira Awċija. Il-reazzjoni tagħna pożittiva, aħna nemmnu li l-prodott turistiku mod speċjali dak Fawdex għandu jkompli jittejjeb u jinżamm ta' livell għoli. Konna konsultati sa mill-bidunet tal-introduzzjoni ta' din l-iskema u bqajna sal-aħħar minuti wkoll nkunu konsultati u anke s-suġġerimenti tagħna u l-ħsibijiet tagħna dawn ukoll ġew ikkonsidrati sabiex hekk għandna skema illi verament qiegħda taħdi l-iskopijiet mingħajr ma xekkel il-mixja turistika fil-Gżira Awċija u anke din f'Malta. Ħadna reazzjoni wkoll tal-President tal-Assoċjazzjoni Maltija għall-lukandi u r-ristoranti l-MHRA Tony Zara li mhux biss faħar il-proċess ta' konsultazzjoni wara din l-inizjattiva, iżda wkoll semma kif din se tkompli tgħin biex in-nies fl-industrija jitgħallmu aktar. Pozittiva ħafna għax dina toħodna fid-direzzjoni illi n-nies tagħna jitalmu iktar u jkunu iktar kapaċi fejn jidħol l-ospitalità. Aħna kooperajten ħafna mal-Ministru mal-ITS u insibu li dina se toħodna l-qoddim. Permezz ta' din l-inizjattiva l-ħaddiema lokali u Ewropej li huma diġà kwalifikati jew tas-sena se jingħataw Skills Pass b'mod awtomatiku wara proċess ta' validazzjoni. Fl-ewwel fażi ta' din l-inizjattiva l-ħaddiema barranin iridu jirreġistraw la darba jkollhom il-kwalifiċi meħtieġa u għarfien tal-Ingliż qabel jgħaddu għal proċess ta' verifikazzjoni. Intqal jekk f'din il-fażi jinstab li huma m'għandhomx kollox kif suppost jew ma sottomettew xi dokumenti jistgħu jitwaqfu għal kollox milli jkomplu bl-applikazzjoni tagħhom. Wara din il-fażi l-ħaddiema jridu jpoġġu għal-intervista ma' espert tas-settur u la darba jgħaddu minna jkunu jistgħu jaħdmu fis-settur. Se jkun hemm l-għażla wkoll li l-individwi japplikaw għal liċenzja temporanja anke għall-istanzi ta' xogħol tas-sajf.